Il-program dis-sett is-sibt iddiskuta l-wiedi li qed jagħmel il-Partit Nazzjonalista fil-programm elettorali tiegħu. Meta mistoqsi kemm se jkun jiswa kull unit tad-dawl taħt il-Partit Nazzjonalista, Simon Busutt tilqa' li ma kienx qiegħed hemm biex jagħti dan it-tip ta' risposti. Minix hawnhekk qiegħed jien biex ngħidlek kemm se tiġi l-unit f'liema' ħin u f'liema' sena. Dawk huma affarijiet li nidħlu fihom fid-dettall u jidħlu fihom l-esperti. Qal li r-risposta dwar kemm se jkun ir-roħs fil-kontijiet, in-nies se jkunu jafuha meta jibda jaħdem l-interconnector. Il-moment li aħna nkunu f'pożizzjoni li din indaħluha, kulħadd ser ikun jaf eżattament ir-rata x'ser tkun, però dan hu dak li nistgħu nagħmlu. Busutti li ġustifika l-weda tal-Partit Nazzjonalista dwar roħs fil-kontijiet matul il-lejl biss, dan billi fost l-oħrajn qal li hawn minn diġà qed jitfa' ħwejjeġ tiegħu fil-washing machine matul il-lejl. Ir-reazzjoni tiegħi hi li aħna għal min jaħdem bil-lejl. Ser nagħtuh inċentiv u ser nagħtuh tnaqqis fil-kont tiegħu. Imma fuq ir-rati ta' bil-lejl. Hemmin diġà minħabba il-mod ta' kif jgħix jagħmel ċertu affarijiet bil-lejl, inkluż pereżempju li jitfa' ħwejjeġ fil-washing machine. Ma tkunx toqgħod fi flet għax tixxik id-dejjeġ. Ma hemm affarijiet li jistgħu jsiru bil-lejl. Simon Busutt ma kienx konvint minkemm se tkun qed tiġi tiswa l-wiegħda dwar it-taxxa tal-bull li dwarha kien hemm dikjarazzjonijiet konflingenti bejn il-Prim-Ministru Lorenz Gonzi u l-Ministru Tonio Fenek. Kemm tiswa din miżura? Mill-memorja imma din mill-ġdid nidħlu fid-dettalji meta joħorġu l-costings. Mill-memorja jdir li 11 miljun. Fis-sena. Sa fejn fien iva, sa fejn fien hija. Però irid nagħmel punt. Fuq il-costings sa dan il-Skużani. Mela jistent to be corrected. Simon Busutt kien mistoqsi wkoll kif fi żmien ta' allegazzjonijiet serji ta' korruzzjoni, il-Partit Nazzjonalista skarta l-kollox u ma nkludix fil-programm elettorali tiegħu l-introduzzjoni tal-Whistleblower Act u t-neħjiet tal-preskrizzjoni minn fuq il-politiċi. Isma, programm elettorali mhuwiex il-bibja illi jagħti r-risposti għal kollox, għaliex f'dan ma tiktibx x'ta tagħmel fil-għodu, f'nofsinhar u fil-għaxija.